Il-kandidat tal-Partit Laburista l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Noel Cassar qal li l-qabża li rridu nagħmlu biex nimxu l-qudiem hija l-inklusività. Cassar spjega li meta nitkellmu fuq inklusività qed nitkellmu fuq persuni u aspetti differenti. Faħħar id-deċiżjoni tal-Gvern li jinfurza liġi biex kull kumpanija tħaddem ammont ta' nies b'abiltajiet differenti. Dwar l-anzjani qal li waqt li żiedilhom il-pensjoni wara 25 sena ta' friża, dan il-Gvern għenhom jibqgħu jaħdmu fuq xewqa volontarja u saħansitra jibqgħu jgħixu fil-komunità. Apparti minn hekk, il-Gvern għaddej bi proġett pilota fi ftit lokalitajiet fejn qed jipprovdi trasport b'xejn biex l-anzjani jkunu jistgħu jagħmlu l-qagħdi tagħhom fl-istess lokalità. Spjega li l-inklusività tapplika wkoll għal dawk il-persuni li jiddeċiedu li jkunu parti mill-komunità Maltija għax ġew jgħixu jew jaħdmu f'pajjiżna. Qal li llum Malta saret kalamita l-investiment lokali u barrani u għalhekk tiffaċċja sfida ta' inklusività. Biss illum qal li nafu li r-rata tal-qatt f'Malta hija waħda mill-inqas fl-Ewropa. Qal li l-kumpaniji m'għandhomx triq oħra ħlief li jimpjegaw nies barranin, ħafna minnhom minn pajjiżi Ewropej. Qal li jekk f'Malta ma jkunx hawn ħaddiema barranin ma jibqax jiġi investiment. Madankollu dawn iridu jadattaw għall-kultura Maltija u jgħinu fl-iżvilupp tal-pajjiż. Il-kandidat tal-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Cassar qal li jekk nemmnu bisħieħ illi Malta hija f'qalbna għandna ngħinu fl-iżvilupp ta' pajjiżna biex ikompli jikber u jissaħħaħ. U għatem billi ħeġġeġ li n-nies joħorġu jivvotaw biħġarhom għall-elezzjonijiet li ġejjin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.